Il-każ huwa dwar 111 l-immigrant li ilhom jippruvaw jidħlu f'port sa minn nhar il-Ħadd. 70 minnhom huma rġiel, il-bqija nisa u tfal ta' nazzjonalitajiet Libjani, Tuneżini u mill-Ghana. Dan wara li d-dgħajsa li kienu fuqha waqfet l-Magna qrib it-Tuneżija. Sorsi qalu li wara li tabbew fuq bastiment militari Spanjol tan-NATO kienu ser jiddaħħlu Lampedusa, iżda meta bdew resqin lejn il-port, vapur militari Taljan għallhom biex jieqfu. Dan il-vapur, il-Garibaldi, bħalissa qiegħed jaħdem fuq l-istess operazzjoni fil-Mediterran mal-vapur Spanjol innifsu. Meta seħħ dan, il-vapur militari Spanjol, Almirante Juan de Borbón, dawwar lejn Malta, iżda pajjiżna wkoll irrifjuta li ħallih jidħol. Dan għaliex Malta ma kinitx infurmata bid-dħul tiegħu u għaliex kien hemm portijiet oħra li kien eqreb tagħhom u seta' daħal fihom, fosthom fit-Tuneżija u Lampedusa. Malta iżda għenet billi lqajna fil-Mater Dei persuni li ġew evakwati b'helikopter ħabba l-kundizzjoni gravi ta' saħħithom. Fosthom tarbija ta' xar xhur, mara li kienet fil-bidu tal-ħlas u raġel li kien f'kundizzjoni gravi. Il-lejla l-Ministru tal-Intern Carme Mifsud Bonnici spjega lill-ġurnalisti li l-Gvern kien qed jistenna tweġiba mingħand in-NATO dwar għalfejn ridu jdaħħlu l-immigranti f'Malta meta kien hemm portijiet eqreb. Carme Mifsud Bonnici qal li issa l-ballun jinsab f'idejn in-NATO u mhux f'saqajn il-Gvern Malti. Dan waqt li assigura li l-immigranti għandhom faċilitajiet mediċi neċessari hekk kif il-vapur Spanjol huwa wieħed militari. Qal il-kwistjoni la jema l-Ispanjoli u lanqas mat-Taljani iżda biss man-NATO. Fl-aħħar jiem f'Malta kien hawn il-kap kmandant tal-operazzjonijiet Amerikani fl-Ewropa u għan-NATO Stavridis iżda n-NATO ilha jumejn sabiex tirrispondi il-mistoqsijiet tal-Gvern Malti.